Minkejja dak kollu li qed joħroġ dwar it-tmexxija tal-ħabs, il-Ministru Byron Camilleri qed jibqa' jiddefendi lil Alex Dalli. Storja li deret fil-gazzetta Illum tal-Ħadd tkompli toħroġ fid-der sensiela ta' stejjer dwar Alex Dalli li ma jaqtaw xejn minn intervisti ma' ex-priġunieri sa' qraba ta' priġunieri li qed jiskontaw sentenza ta' ħabs jew saħansitra oħrajn li huma qraba ta' nies li tilfu ħajjithom fil-ħabs. Kollha stejjer li b'xi mod jitfgħu del ikraħ fuq il-mod ta' kif imexxi Dalli. L-aħħar minn din is-sensiela tgħid li Alex Dalli spiss jgħid hawn ġew jien Alla, isir dak li ngħid jien. Kliem li allegatament juża kemm mal-priġunieri kif ukoll mal-gwardjani. Fid-dawl ta' din l-aħħar storja dwar Alex Dalli, staqsejna lill-Ministru Byron Camilleri li taħtu taqgħet tmexxija tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin jekk wasal xi żmien li l-Ministru jieqaf jiddefendi lill-Kurunell u jieħu azzjoni. Bil-Ministru jibqa' jiddefendi s-sistema tal-ħabs u din id-darba saħaq li f'Kordin hemm l-ordni. Hemm sistema aktar ordnata, sistema illi tista' tibni aktar fuqha, li tista' tik aktar riżultati. Kliem li juri li għal darb'oħra joħroġ x'joħroġ dwar Alex Dalli, il-Gvern Laburista se jibqa' jkaxkar saqajh u ma jieħu ebda azzjoni. Intant fl-aħħar jiem smajna kif l-inkjesta indipendenti li ħatar l-istess Ministru li suppost kellha titlesta sal-bidu ta' Ottubru se tkun estiża b'xarejn oħra. Meta mistoqsi dwar dan mingħajr ma ta' dettalji ta' għalfejn intalbet din l-estensjoni, il-Ministru Camilleri saħaq li l-Bord talab għall-estensjoni għaliex hemm bżonn li jsir aktar xogħol.